Iċ-ċelebrant tal-pontifikal tal-lejla ser ikun immexxi mill-Eċċellenza tiegħu Monsinjur George Frendo.
Isem tal-Missier, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Nirringrazzjaw il-Mulej li anke din is-sena qiegħed jagħtina li niċċelebraw bil-ferħ il-festa tal-Madonna ta' Pinu. Dan il-post li għandu tifsira l-aktar speċjali għal-Gżejjer tagħna, tant Maltin jiġu mill-Gżira ta' Malta biex jiltaqgħu ma' Marija f'dan il-post u naturalment anke tant turisti. U qed nieħu gost li għal din l-okkażjoni għal din il-qudiesa għandi jiċċelebra l-Ewkaristija miegħi l-Isqof Monsignor George Buġejja u lil Monsignor Salf Grima li ilna nafu xulxin tant snin u ġveru meta konna studenti Ruma. Ejjew ħuti issa narfu ħtijiet tagħna, nitolbu lil Mulej jaffrilna biex niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem, bl-emil u tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġelu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Laudamus Te. Adoramus Te. Gratias agimus Tibi, propter Mariam gloriam Tua.
unità Gesù Cristo. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Tu solus Dominus. Cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Nitolbu o Alla ħanini qafmana bnedmin dajfa biex aħna u namlu l-festa tal-Qaddisa tal-Lamtella fis-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu blajnuna tat-talb tagħha nintrefhom minn żunitna u ngħixu ħajja qaddisa bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u infex fil-ena bint Sion. Għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok oraklu tal-mulej u kotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-mulej. Huma jkunu l-poplu tiegħi u jien nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċti batni għandek. U l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazzam u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu skit quddiem il-mulej, intom il-ħajjin il-koll għax stembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsaljari ngħidu flimkien, is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċoqon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qoddim kull nisa li sejjaħ li ħinja għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u għolla iċkejknin
mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed il-missirijietna briska Abram u nislu għal dejjem. It-tiena qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalemm mill-għolja imsejħa taż-Żebbuġ li jilbogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'indaħlu l-belt, telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġakbu u Indri, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġakbu bin Alfew, u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ, u Ġuda bin Ġakbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu fl-imkien ma' xi nisa u ma' Marija Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej. Ħinja int, Verġni Marija, li jemmint li jseħħ kull ma bat jgħidlek il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Gloria lilek, mulej. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kemm mistieden għat-tieġ huwa wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha: x'hemm bejni u bejnek, mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lil qaddejja: għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm siġġara tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasan xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lil qaddejja: imlew il-ġaral bl-ilma. U dawk imlewhom sa xfiper. Imbagħad qalilhom: issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtulu u da l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf nenġien għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-għarus u qallu: kulħadd li nbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int li nbit it-tajjeb irfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih.
il-kelma tal-mulej. Dawn l-aħħar ġimgħat ċelebrajna diversi misteri importanti fil-ħajja ta' Kristu u li għandhom tifsira speċjali għal ħajja tagħna ta' nsara li aħna li forsi ma tantx waqalna frasna kemm kull wieħed minn dawn il-misteri li aħna ċelebrajna f'dawn l-aħħar ħdud għandu tifsira Marjana. Bdejna biċ-ċelebrazzjoni ta' tluħ fis-sema ta' Ġesu. Imma ma rridux ninsew li l-ewwel waħda li pparteċipat minn dak il-misteru ta' tluħ fis-sema kienet sewa sew Marija. U meta ħadd wara iċċelebrajna il-festa kbira ta' Pentekoste tal-inżul tal-Ispirtu Santu, aħna ngħidu fuq l-Apostli, imma din mhijiex eżatta. Suppost fuq l-ewwel insara u fosthom il-membru l-iktar eminenti kienet sewa sew Marija, hemmhekk misnarajna wkoll irriflettejna kemm dan l-Ispirtu Santu ħadem b'mod verament speċjali fil-ħajja ta' Marija. Kien hu li għamel possibbli il-misteru tal-inkarnazzjoni li seħħ fil-ġuf verġinali ta' Marija. Mbagħad meta ċelebrajna l-festa tat-Trinità Mqazza din ukoll kienet okkażjoni biex aħna nirriflettu kif kull waħda mit-tliet persuni divini ħadem f'relazzjoni speċjali ma' Marija. Il-missier li għażilha ħatara bħala bintu, l-iben illi huwa frott tal-ġuf tagħha bħala bniedem u l-Ispiritu Santu illi tant ħadem fiha. U imbagħad meta ċelebrajna l-bieraħ il-festa tal-Ewkaristija. Ma nistgħu qatt ninsew illi l-Ewkaristija hija l-preżenza misterjuża imma vera, reali tal-ġisem ta' Kristu, l-istess ġisem li ġie imsawwar fil-ġuf ta' Marija. U għalhekk f'waħda minn dawk l-antifoni ta' San Tumas li huwa d-duttur tal-Ewkaristija huwa sellem lil Kristu Ewkaristiku bħala ġisem veru imnissel minn Marija Verġni. Dan qatt ma nistgħu ninsew. Imma ħalli insemmi sa b'mod partikolari kif l-Ispiritu Santu ħadem f'Marija. Huwa l-Ispiritu illi fi kliem San Pawl jipproduċi ċertu frott fina u l-ewwel li jsemmi San Pawl il-frott tal-għaqda fl-imħabba. Fit-tieni qari li għadkom kemm smajtu, San Luqa l-awtur tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli jsemmi lil Marija preżenti f'dik l-ewwel ġemgħa Kristjana, f'dik l-ewwel Knisja, u hemmhekk il-preżenza tagħha għandha tifsira verament speċjali għaliex Marija bħala il-Knisja hija dik li mhux biss hija simbolu tal-għaqda, imma wkoll dik li Barra minn hekk San Pawl isemmi wkoll bħala frott tal-Ispiritu Santu il-ferħ. Fl-ewwel qari li smajtu mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija smajna dawk il-kelmiet għajjad bil-ferħ u nfex fil-għena bint Sion lil Marija u għed mit-titli n-natuwa huwa sew ta' bint Sion, hija l-bint speċjali ta' Sion.
Imma anki meta aħna nsellmula ngħidu Slim għalik Marija, kelma iktar eżatta hija ifraħ. Ifraħ Marija imfawra bil-grazzja. Għaliex Marija hija dik illi tfisser ferħ. Meta marret għand Elisabetta nafu il-ferħ illi ġarret magħha. U mhux biss ġarritu magħha imma wkoll ikkomunikatu. F'dik id-dar ta' Elisabetta, Ġwanni il-Battista għada niċċelebraw bis-solennità it-twelid tiegħu. Imma għadu fil-ġuf ta' ommu Elisabetta u malli sema l-leħen ta' Marija qabeż bil-ferħ jgħidilna l-Evanġelju. Imma anki fir-rakkont li għadna kemm smajna issa mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Fit-tixxa Kana, Marija hija waħda mill-mistednin. Imma ċerta attenzjoni materna intebħet illi kien nieqes xi ħaġa. L-imbit. Illi għallud dan kien ifisser ħafna. Għaliex għallud l-imbit barra milli kien ix-xarba tal-festi, imma kien ukoll is-simbolu tal-ferħ. U għalhekk hawnhekk ukoll Marija qiegħda tidher bħala dik li tikkomunika l-ferħ. Qegħdin ninsabu f'dan il-santwarju tagħha ħuti. U nitolbuha biex twassal il-ferħ f'pajjiżna, fil-familji tagħna. Però llum waqt li qegħdin niftakru fis-sejħa ta' dik li kellha xorti li tiltaqa' ma' Marija, li semet il-kelma ta' Marija, l-istedina ta' Marija, ejja, Karmni li semet dik il-kelma ejja, dik hija kelma li Marija qiegħda tenni lilna wkoll. Qegħdin hawnhekk għaliex lilna wkoll sejħidilna u ġejna. Però meta Marija sejħilna hija tistedinna bħalma stedinna aktar tard anki bina Ġesu meta għalinna jew għandi intom li intom imtaqlin u jiena nserraħkom Marija wkoll tagħmlilna din l-istess stedina ejjew u jien nserraħkom. U llum nitolbuha b'mod speċjali lil Marija. Ejjew nitolbuha għall-Knisja fil-Gżejjer tagħna. Knisja li għaddejja minn ċertu mewġ fil-Gżejjer tagħna. U nitolbuha biex issejjaħ tgħid ejja lil tant u tant ħutna illi sa ftit ilu kienu magħna u llum m'għadhomx. Nitolbuha tgħid ejja lil dawk illi ħallew il-Knisja u ħadnu xi setta waqt illi tfakkarhom illi hi l-membru per eċċellenza ta' dik il-Knisja li ġejja mingħajr ebda interruzzjoni, ġejja minn bina Ġesu sal-lum. Mhux bħal ħafna setet illi nibtu għadhom kemm twildu l-bieraħ. Marija iva sejjaħ lil dawn biex jerġgħu jersqu lejn il-Knisja ta' Kristu bina. Marija li sejjaħ ukoll lil dawk illi forsi għadhom mimlijin ċerti preġudizzi kontra l-Knisja. U turihom li l-Knisja hija l-komunità ta' mħabba dejjem lesta biex tilqa' lil kulħadd. Jekk forsi għandhom rashom xi nuqqas, xi difett ta' xi ħadd b'ċerta pożizzjoni fil-Knisja, madankollu Marija tgħidilhom, le, ħarsu lejn il-verità kollha għaliex fl-aħħar mill-aħħar għall-ħares ma kienitx il-Knisja ta' Kristu biex tgħallem lil bniedem dawk il-valuri illi jagħmlu mill-ħajja tal-bniedem ħajja aktar denja, aktar xierqa. Kienet il-Knisja illi
waslet il-messaġġ ta' Kristu ta' mħabba, ta' ġustizzja u paċi, ta' solidarjetà, ta' dinjità tal-bniedem, ta' drittijiet tal-bniedem. Dawn huma l-valuri li Marija trid li aħna barra milli nħaddnuhom aħna stess, imma wkoll nikkomunikawhom lid-dinja tal-lum. Nirringrazzjaw il-Marija li f'dan is-santwarju fejn bil-kemm jiġi wieħed Malti hawnhekk f'Għawdex illi ma jħoss id-dmir illi jiġi hawnhekk u jżura. Imma nitolbuha biex hija tibqa' dejjem tagħmel minna strumenti bħalma kien strumenti, strument ta' paċi, ta' għaqda, ta' mħabba u ta' ferħ. Hija tibqa' dejjem tiggarantilna dak il-ferħ illi huwa frott tal-Ispirtu Santu li mela lil Marija bil-grazzja tiegħu. Amen. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier jista' kollox. Dak kollu li jidher, dak ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla. Imnisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawr minn dawr. Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmur. Natura waħda ma tsieru biesar kollox. Smuwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina bata tal-Ponzju Pilatu, mietu diknuh u t-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġgħu bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix plin. U fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum weġġa fl-imkien mal-missier u l-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa kattolika u apostolika mistarma Marija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fada sieħa ma' Marija il-Verġni jom, il-mara tal-fidi u dik li tat ħajjita kompletament lill-Alla, inpoġġu fidea it-talbit tagħna u taħutna biex tressaqhom quddiem it-tron ta' Alla. Għal-Knisja imqazza tiegħek biex blajnuna ta' Marija turi l-bnedmin kollha li Alla ħalqhom għall-glorja tiegħu. Turihom it-triq li tgħinhom fil-mixja tagħhom lejn is-sema. Nitolbu. Ismana nitolbu. Għal-mexxejja ta' pajjiżna kif ukoll tal-ġnus kollha biex imdawlin minn omna Marija jfittxu dejjem li jaħdmu għal-ġid tal-popli ħalli jgħixu fil-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' omna Marija, kompli jixħed mulej ħarsa ta' imħabba fuq il-familji tagħna l-aktar dawk li fihom hemm il-firdiet u l-mart. Nitolbu. Smana nitolbu. Ħajkun il-leħen ta' omna Marija stedina għaż-żgħażagħ tagħna sabiex fi-skiet ta' dan is-santwarju jitalmu jisimgħu u jiġbu għall-kelma tiegħek. Nitolbu. Smana nitolbu. Minn fuq is-salib inti tajtna lill-ommok biex tkun omna. Żommna taħt il-ħarsa materna tagħha. ħatkun għalina gwida u għallima spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nirringrazzjawk mulej għaliex illum laqajtna f'dan il-post imbierek
u għamel illi fil-ħajja tagħna aħna u nħossu l-preżenza ta' Marija nimitawha fil-virtujiet, speċjalment tal-umiltà, tal-imħabba, tal-paċi, u nkunu għalhekk dejjem xhieda tal-grazzja tiegħek fid-dinja. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. التبديل يوصل من سنين الشهر tolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn dejk is-sagrifiċċju
għat-tifrir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ferħanin bil-festa ta' ibnek, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' rifir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nfaħrukum berkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija. Bil-qalb la teba' hi laqet il-verb tiegħek u stħoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' verġni. Tat lid-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli. Hija u magħha kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu Mwiet u hekk saret ix-xbija tal-Knisja titlob. Imtella fis-sema b'imħabba tagħhom tieħu il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-seb kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' rifir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis tas-sew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara dik l-ħal kalċ reġa' radd il-ħajr
ta' lid-dixxipli tiegħu qal kulu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalxi tal-emmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerda likom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dominus. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mew tiegħek lej, nxandru l-verita u mil tiegħek. Nistennew sa ma tiġi bil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda ma' dinja kollha u taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Eljun, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqof George qed jiċċelebra din l-Ewkaristija u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzam, Alla Marija, mal-Arus kastismu tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Issa kif ninsabu fil-preżenza ta' Kristu ntennu flimkien it-talba li huwa stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li tridin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għalina llum. Għafrilna d-nubietna bħalma naħku l-menuħa għalina. U la daħannix it-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn lubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Paċi.
dan hu Ġesu il-ħaruf ta' Alla u li neħkidnu bit tad-dinja. Imberkin aħna li aħna mistednina l-ikla tal-ħaruf. Ma jisolix li tidħol tal-issa. Iżda ejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa, il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Rasulja l-ħajja tal-ejjem. nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna u niċċelebraw il-festa tal-Verġni Mqazza Marija ta' Pinu
għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Umijiet kollha. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu.